Il-Korp tal-Pulizija kompla jissaħħaħ bi 53 kontestabli li temmew b'suċċess kors ta' taħriġ għal rekluti. Il-taħriġ da maddej 7 xhur u tmexxa mill-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati. Bil-kors kien jinkludi suġġetti akademiċi, prattiċi u anke fiżiċi. Permezz ta' dan il-kors bekk ir-rekluti jistgħu jservu bħala uffiċjali fil-Korp tal-Pulizija. Fil-kors huma ġew malma ta' suġġetti bħal l-etika, id-diversità, il-liġijiet ta' Malta, regoli u proċeduri, investigazzjonijiet ta' reati bħal violenza domestika, abbuż ta' tfal fuq siti elettroniċi, offiżi sesswali u għarfien dwar is-saħħa mentali fost oħrajn. Dawn it-53 kontestabli ġodda bekk jinaqdu mal-102 kontestabli l-oħra illi ssieħbu fil-Korp tal-Pulizija fl-aħħar xhur. Il-kontestabli Jamie Martin Carter nata l-premju PC Mark Farrugia Award bħala ir-rekluta l-aktar li ddistingwa ruħu. Bħala persuna, minn dikon kont persuna serju u kwiet, u dan ix-xogħol ħajjarni għax hemm bżonn ta' serjetà u integrità u professjonalità f'dan ix-xogħol u ħarġiġni ħafna missieri. F'diskors waqt iċ-ċerimonja tal-Passing Out Parade, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa spjega kif filwaqt li l-Korp tal-Pulizija Malti huwa fost l-eqdem istituzzjonijiet tax-xorta tiegħu. Dawn il-Pulizija ġodda se jsibu Korp tal-Pulizija aġġornat ma' żminijiet tal-lum, b'aktar enfasi fuq il-professjonaliżmu u l-effiċjenza. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri qal li fl-isfond tat-tiġdid tal-Korp tal-Pulizija, il-Gvern mhux biss qed jinvesti fl-għodda li l-Pulizija jużaw, iżda anke f'salarju u kondizzjonijiet aħjar, flimkien ma' iżjed drittijiet. U appella l-membri l-ġodda tal-Pulizija biex jaħdmu fil-qrib tal-komunità sabiex ta' bilħaq tixxettel aktar is-sigurtà fil-qalba tal-komunitajiet u l-nies jibqgħu jsibu fiduċja fil-Korp tal-Pulizija.